Decidir nel prodotto e usa un numero di materiali sostenibili o ingredienti li insabu localmente. Da un includu zeta zebuja a nutrizione tal-ġilda, bajtar ta' xewk li għandu benefiċċji vari għal-bniedem u estratti ta' ċitru għal-fwieħa. Din it-taħlita mbagħad titfera ġofurhom li huma magħmula minn injam riċiklat. Il-proċess jieħu bejn 4 u 6 ġimgħat sakemm is-sapuna tkun lesta biex tintuża. Dan il-prodott imur lura għall-eruq tradizjonali. Wara riċerka estensiva tal-ima ingredienti naturali għandhom jintużaw, saret din is-sapuna magħmula kollha minn ingredienti sostenibbli li jinsabu lokalment. B'hekk jitnaqqas il-carbon footprint u jiġu eliminati il-fliexken tal-plastik biex jitħares l-ambjent.